B'investiment ta' 7 miljun euro, l-Aġenzija Infrastructure Malta għaddejja b'ħidma ta' tħammil f'diversi żoni tal-Port il-Kbir, dan bilan li jkomplu jtejbu l-attività kummerċjali fil-Port il-Kbir, partikolarment billi jinħolqu aktar faċilitajiet għal vapuri kbar. Dan ix-xogħol ta' tħammil qed isir fejn il-faċilitajiet għall-irmiġ u anke qed jitneħħa materjal ikkontaminat minn qiegħ il-baħar. Dan se jfisser li diversi partijiet li jinsabu fuq in-naħa ta' ġewwa tal-Port il-Kbir se jsiru aktar aċċessibbli għal vapuri akbar kemm tal-passiġġieri kif ukoll dawk li jġorru il-merkanzija. Qabel beda it-tħammil fil-Port il-Kbir sar stħarriġ biex jiġi identifikat x'hemm f'qiegħ il-baħar kif ukoll taħtu. Saru wkoll studji ġeotekniċi u anke ġew eżaminati kampjuni tal-materjal li hemm fl-inħawi qabel dan jittella minn qiegħ il-baħar. Spjegat x'qed jiġri mill-materjal li qed jinġabar il-kap tat-taqsima marittima ta' Infrastructure Malta, Janice Borg. Il-materjal qed jiġi separat u dak li huma materjal kbir bħal tires, ħbula, ħadid, etc. qed jitpoġġew fuq barkun ieħor fil-waqt li l-ħama per se qed tibqa' fuq id-dreġer biex tiġi esportata lejn il-Portugal. Il-perit responsabbli minn dan il-proġett, Rejfil Abdilla, sostna li dan il-proġett huwa wieħed differenti minn dak tas-soltu. Intqal kif fix-xhur li ġejjin, Infrastructure Malta se tvara wkoll il-proġett biex jitkabbru il-mollijiet tal-vapuri tal-passiġġieri fix-xatt ta' Pinto. Dan huwa proġett ieħor li tisir fil-Port il-Kbir, għad-differenza proġetti oħrajn dan maħniex ħanaraw proġett strutturali li jkun jista' jiġi apprezzat viżibilment bħal meta ħanestendu Pinto 4 u 5 u proġetti oħra, però huwa kruċjali biex inkunu nistgħu ndaħlu bastimenti ikbar u hekk inkomplu l-kummerċ fil-Port il-Kbir. Żar il-għan tax-xogħol il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia li qal kif dan il-proġett jingħaqad ma' proġetti oħra li tisiru fil-Port il-Kbir. Il-fond ħajjiżdied minn 7 metri għal 10 metri biex bekk nkunu nistgħu nakkomodaw daw il-vapuri, anke għaliex qed naħdmu wkoll fuq tkabbir fil-mollijiet biex inkomplu nattiraw iktar investiment lejn pajjiżna. Flimkien ma' dan il-proġett Shore2Ship 50 miljun euro biex nofru enerġija nadifa f'din iż-żona kif ukoll imbagħad il-proġett il-kbir ta' reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir biex hawnhekk din iż-żona ssir ċentru marittimu ta' eċċellenza. Dan il-proġett ta' tħammil fil-Port il-Kbir se jkun lest sa tmiem din is-sena.